ġumazzurija. Ma kellhomx stati, ma kellhomx xejn, pratikament kollha fil-kollha jew sali kurċifis u jew sali dominajja kurċifis. Għadda setti u l-faħar, Iżbien mela jgħaddi. U n-nies bdiet toġobru. Mill-Vanġelu ta' Salluha. Iżda huma ħafna jgħid baqgħu jinsistu u jitolbu li jkun imsallam sakemm fl-aħħar għaddi tagħhom. Għalhekk Pilatu għataħħa li jsir kif talbuna. Il-kelma ta' Mulej, ifħir lilek Kristu. Alla li jien infaħħar tibqax siket. Għax nies ħżiena u qarrieqa fetħu fomhom kontrija, kemmu u gudbu fuqi. Bi kliem il-mibeda dawruni, għal xejn b'xejn ħaduha kontrija. Għad li jien ħabbejthom huma jixruni, imma jien bqajt nitlob. Iħallsuni għal ġid bid-deni u għal inħabti bil-mibeda. Mill-Vanġelu ta' Salluha. Kienu l-ħafna,
Kristolom yilmacha, niked bir ma bina, adnu bitajes il-ġesu iratu ibati, taħt iswat laħnina, rat il-bina baqet miegħu, dak l-imrar tal-mewt.
passioni tiegħek. Ġenni nħossek jaki fija, issa nitibqaw matija, u nissaffa b'demmu. Verni mbirka jqaf mojaj, jum il-ħabbix fil-min tiegħi. Fin-nar qatt nintirek. O Ġesu meta sejjaħli, kullhom tiegħi li tiftaħli, għal-premju ta' dejjem. Meta jmut il-ġisem tagħna, għamel inti Alla tiegħi għaliex tlaqtni, għajt il-bord ma salvajtnix. Qalbi tħabba, s-saħħti ħallitni, id-dawtajnija wkoll naħsni. Mifni nħossni u nfarrak għal kollox, ngħajjat minħabba tferfir ta' qalbi. La tħallinix mulej, Alla tiegħi, titbenitx minni. Fittex għatini l-għajnuna, Sidi, s-salvazzjoni tiegħi. Mulej Ġesu, intu offrejt li dak il-nifsek bħala vittma għal ġnubietna. Għatina li nilqaw il-frott tal-fidwa li tajtna. Inti li inti Alla li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Missirna li inti fis-smawiet għadha ġismek tiġi saltnata, ikun tedent kif fis-sema jibda fl-ard.
Bishwanla Meshushli Irmach Dirfer Arnidi Uftach Bilhalsid Rotena Linnam Nikta Uwara Melt Laishi. Tajjeb wasalna fl-aħħar ta' dan il-mument. Eżis il-mixja tal-passjoni ta' Ġesu ma tispiċċax fuq is-salib jew fid-dalba tal-ħabba, imma tibqa' taħaddaw tal-qawmin fl-għodwa tal-lejl. Ħallum ġimgħa, eżatt ħallum ġimgħa, is-salib telaq mid-daħnina u niżel il-parroċċa. Ovvjament il-parroċċa bħalissa ħafna attività qegħdin jintramaw il-vari tal-ġimgħa l-kbira. U kien hemm persuna li kienet tarma u għamlet kompliment lill-Arċipriet. Għalt li l-Arċipriet aħolja mhux sejtuni, aħna swieħed Santa Caterina u l-ġimgħa l-kbira. U l-Arċipriet jidher li diġà nara jgħix is-sejtun. Għaliex għal-ġimgħa l-kbira għamlilna proċessjoni ġdida bis-salib. Dak li fatwiet u għandu xejn. Biss din il-proċessjoni bis-salib mhix tista' l-ewwel darba li ġrat. Il-proċessjoni bis-salib ġrat l-ewwel darba fl-1530 għawwadda. Għamluha il-kavallieri ta' San Ġwan. U dak is-smien ħalma minna l-lum u ħalma minna nhar il-ġimgħa. Nhar il-ġimgħa l-kbira kienu joħorġu mis-salib u n-nies kienu jibdew jitolbu ta' maħfra jagħmlu fiha sagra u kienet tkun okkażjoni ta' penitenza. Kienet l-ewwel forma tal-ġimgħa l-kbira. Ma kellhomx stat, ma kellhom xejn, prattikament konna fil-kollha jew salib kurċifisku, jew salib dominajr kurċifis. Għadda sekki mal-faħar, għedfu mal-resibja. Isbim beda jgħamil. U n-nies bdiet toġobru.
jinqala minn kollox. U bdew l-istati. Ħafna ragazzi ta' bdew il-kasini, bdew il-panet, u llum għandna proċessjoni kif tafuha illum tal-ġimgħa l-kbira, jieħdu sehem il-panet. Ħanaqdu ħafna mill-musicals li naraw matul dawn iż-żminijiet li jkunu tridiet Jesus Christ Superstar, The Passion of the Christ, Jesus of Nazareth. Ħanaqdu biċċiet minnhom u ħanżeffuhom mal-passju tal-ġimgħa l-kbira. L-istorja ta' Mamma li għandha kellu għalija u għalik. Biex ikollna idea, ħanaqdu flikna waħda sempliċi ikun tridiet. Meta Ġesu kien fort ta' Ġetsemani talab titalla għal jista' jkun li qed kif tagħmel tkaġġi mhux kif trid ma kif trid. U ħalla s-somm tal-għu li trid. Hemm somm soħra, hemm uħud minnhom familjari, hemm uħud minnhom mhumiex daqshekk familjari, jiġini foħħi tal-mare. Imbagħad Ġesu fil-kien ma tixtieq